Il-Kapijiet tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropeja qed jiltaqgħu fi Brussel f'tentattiv li jaqblu dwar pakkett ta' miżuri ġodda bil-għan li joħorġu l-Unjoni Ewropea mill-kriżi finanzjarja. Fuq l-aġenda tas-summit hemm it-tieni bailout tal-Greċja li tinsab f'xifer il-falliment, ristrutturar tas-sistema bankarja Ewropea u t-tisħiħ tal-fond ta' 440 miljun euro f'mekkaniżmu li jagħti stabilità ekonomika l pajjiżi f'diffikultà. Fl-istess summit il-Prim Ministru Taljan Silvio Berlusconi se jkun qed jippreżenta pjan ta' riformi ekonomiċi. Dan hekk kif il-pressjoni fuq l-Italja aktar ma jgħaddi żmien aktar qed tikber minħabba l-problema serja ta' dejn pubbliku li għandu l-pajjiż. Sa dan it-tant matul il-jum l-attenzjoni kienet kollha fuq il-Ġermanja, l-akbar ekonomija fl-Unjoni Ewropea. Dan għaliex il-Kanċiller Ġermaniż Angela Merkel kellha titlob l-approvazzjoni tal-Parlament qabel tipparteċipa fis-summit tal-lejla u tibqa' mixja bil-pjan tagħha. Il-maġġoranza tal-Parlament appoġġa dan il-pjan. Merkel tgħid lill-Parlament Ġermaniż li jekk ridu li fi żmien li ġej l-affarijiet imorru tajjeb fil-Ġermanja ma setgħux iħallu din is-sitwazzjoni fl-Ewropa. Merkel saħqet li jekk l-Ewro tfalli, l-Ewropa kollha tkun falliet. Sa dan it-tant qed tikber il-possibilità li l-kapijiet tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea ma jilħqux qbil f'dan is-summit. Jekk ma jkunx hemm qbil, ikollhom jerġgħu jiltaqgħu b'urġenza fit-tmiem din il-ġimgħa. One News dwar dan is-summit tkellem mal-Europarlamentari Laburista il-Professur Edward Cicluna. Tkunx ta' tkun is-soluzzjoni li se joħorġu biha il-leaders, il-Prim Ministri tal-pajjiżi taż-żona euro il-lejla mill-Kunsill biex wieħed ipoġġiha fil-qafas irid jifhem li din hija problema dwar id-djun. U djun xi ħadd gawda fil-passat u tefa' it-tabija fuq il-ġenerazzjoni futuri li qed nitkellmu għallum. Ġifieri xi ħadd irid ibati xi konsegwenzi. Issa, fil-każ tal-Greċja tfajna l-piż kollu fuq il-pajjiż u nafu li dan ma jiflaħx iżjed u laqqas għandu ċans li jħallas dawk id-djun. L-Irlanda kienu djun tal-banek u daħal għalihom il-gvern u qed ibatu il-popolazzjoni ta' dak il-pajjiż. Issa f'dal każ is-soluzzjoni sa tkun illi il-piż sa jinqasam tal-Greċja jinqasam billi il-banek ikollhom iġorru billi jitilfu nofs jew forsi iżjed minn nofs 60% tas-self li għamlu lill-pajjiż. Jiġifieri xi ħadd se jbagħti l-konsegwenzi darba il-banek. Issa il-banek jekk imbagħad naraw illi mhux se jifilħu għal dan il-piż se jerġgħu jidħlu il-gvernijiet flimkien taħt forma ta' fond jew ieħor. Jiġifieri f'kelma waħda id-dejn dejjem irid iġorru xi ħadd u m'hemmx soluzzjoni.